Is-snajja l-għodda u l-esperjenzi li ffurmaw dak li xi darba kienet l-akbar industrija ta' Malta, it-tarzna servew bħala sinsla ta' wirja li tellet fil-Mużew Marittimu l-Birgu. Il-wirja li ġiet fit-tmiem għal-ħadd fil-għodu inkludiet taħdidiet ma' ex ħaddiema tat-tarzna. U propju llum dak li qed isir hawnhekk. Għandek l-għodot, għandek l-artifatti li ġejjin mill-kollezzjoni tal-Dockyard, imma għandek ukoll il-ħaddiema nfushom illi qegħdin iwasslu il-memorji kull min jixtieq jgħin mid-dar jew fiżikament ġol mużewijiet tagħna jista' jikkuntattjana, jikkuntatti għad-Digitization Unit, jibgħat in-email u jkun jista' jgħin fil-ħin li għandu available. Il-koordinatur tal-volontiera f'ħedan it-taqsima ta' Heritage Malta responsabbli mid-digitalizzazzjoni Joe Meli istqar li din il-wirja qed tfakkar fi snajja li t-tarzna kienet iżżomm ħajja. Warajna wekkaw is-sena tal-Pattern Makers u tal-Funderija. Ġifieri dan sena li għal-kemm għadha teżisti, imma il-wej kif kienet issir it-tarzna, ovvjament kollox biex ngħidu hekk kollox blidej. Barra daw is-snajja tajjeb li wieħed ukoll jiftakar illi d-Dockyard kien hemm ħafna iżjed snajja, forsi mhux daqshekk major imma li kienu importanti. Fit-tmiem il-wirjan ġiet ppreżentata pubblikazzjoni li tinkludi l-ewwel 100 intervista ma' tarznara li għalkemm għadda ħafna żmien mill-aħħar jum ta' ħidma tagħhom qalb il-baċċira li mħabbal dan il-post tax-xogħol għadha tbaqbaq ġo fihom. 46 sena hemm ġew jiena. Dħalt kelli 14 sena u nofs, memorja ħafna sbieħ iva. Iva għaddejna minn ħafna perikli, hemm ġew kien naqra waħda ma tafx inti fuq il-vapuri u dawk id-disgrazzi li saru hemm ġew. Imma insomma rabbejna t-tfala u l-familja kollha minn hemm ġew. Kelli forsi nerġa' nitwielet, nerġa' nieħu pjaċir nerġa' naħdem hemm. Is-snajja ddominaw it-taħdidiet li ttellaw bħala parti minn din il-wirja bit-tarzna deskritta bħala bennina ta' talim u snajja li wħud minnhom intilfu għal kollox wara l-eluq tat-tarzna fl-2010.